L-Artemis Accords twaqfu fl-2020 jibnu fuq il-liġi internazzjonali eżistenti dwar l-ispazju inkluż l-Outer Space Treaty tal-1967. Huma marbuta mill-qrib mal-programm Artemis tan-NASA, l-Aġenzija Spazjali u Aeronautika Amerikana. Il-programm Artemis għandu wkoll li jerġa' jibgħat il-bniedem fuq il-qamar u javvanza l-kooperazzjoni internazzjonali fl-esplorazzjoni spazjali il-in minn fejn qatt wasal il-bniedem. Waqt il-ftuħ ta' ċerimonja f'Villa Beagle Kalkara, deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borch qal li l-ftehimiet tal-Artemis isaħħu l-alleanzi u jiżguraw li l-progress xjentifiku jkun akkumpanjat minn rilevanza u influenza diplomatika. Fisem Malta firma l-Ministru għall-Edukazzjoni, Żgħażagħ, l-Isport, Riċerka u Innovazzjoni Clifton Grima u qal li bl-iffirmar tal-ftehimiet Malta tieħu pass intenzjonat biex tippożizzjona lilha nfisha f'setturi globali ta' valur għoli u mmexxi mill-innovazzjoni. Is-segretarju parlamentari Keith Azzopardi-Tanti qal li l-iffirmar jibgħat messaġġ ċar li l-ispazju m'għadux dominju distanti jew teoretiku, iżda industrija globali li qiegħda tespandi malajr b'rilevanza diretta għal Malta. Preżenti wkoll ir-rappreżentant tan-NASA għall-Ewropa, Gregory Mann. Truly honored and excited to be here in Malta today for my first time as the Republic of Malta joins NASA, the United States, and countries around the world in signing up to peaceably explore space, the moon, Mars and beyond for the benefit of all mankind. Preżenti għall-iffirmar tal-ftehim l-Ambaxxatur tal-Istati Uniti għal Malta Somers Farkas. Xjenza Malta tmexxi wkoll l-abbozzar tal-att nazzjonali dwar l-attivitajiet spazjali li se jipprovdi l-qafas legali għal operazzjonijiet spazjali kummerċjali.